U ħanaraw ftit kumment illi Kjon qal kifra lil Henrika. Għandi 21 sena, minn Bormla, naħdem bħala pastry chef. Taħdem? Sajr il-ġiri. Jiġifieri, jekk tkun pastry chef awtomatikament tissajrilhom. U da tiġrili, nkun għandek jgħidu li daħħaqna waħda, fażi! Imma mhux kulħadd għandu jagħti servizz b'xejn x'għamel xi ħaġa, anzi biex infhemkom eżatt, ħammorru fit-triq, insibu ftit nies u naraw kif joqgħdu ma ngħidulhom biex jituna is-servizz tagħhom b'xejn. Sieħbi tal-ħaxix. Kif inti? Nistgħu nsaqgħu ħada faċli. Mela jiena ngħid iċ-ċajt xogħli tajjeb, ndaħħaq in-nies xogħli. U ġili isimuni fitti u jgħidu li għajd li ċajta. Allura isni, meta ngħidulhom ċajta, nġi isni qed nagħmilhom xogħol b'xejn, mhux hekk. Iżda kif kun iġi hawnhekk jiena ngħidlek tal-ħaxix. Tgħinni xi ħaġa b'xejn, inti tgħinni. Jena li kun li l-għentik, ma da ma nistax naqbad. Ġifieri li li tagħti, ma in-nies in ġenerali ma tistax ittihom. Aħna mhux kollox biflus. Ġifieri ma tmurx. Ma tmurx, u xek. Kif kun iġi jiena u ngħidlek isma' tal-petrol. Ejwa. Jabni l-karozza b'xejn x'tgħidli. Għajdli li tħoss. Għajdli li tħoss. Mhux illum għada, bxejn, għax illum tħallas. Tara, u jien xorta waħda ngħidulhom ċajta b'xejn. Thank you, sa kif kun iġi hawn u ngħidlek analis. Tejni pastizz b'xejn. It-tejni. Mela. Vera. Mela ta'. Mela tini pastizz u ngħidlek x'nagħmlu. Biżelli l-kattini, no, analis. Kemm int qalbek tajba analis. Nifejn nista' ngħinek. Mela analis, jiena tal-li tajtni dal-pastizz b'xejn. ħankun qed intik biljett tax-xogħol li jmistana f'Ottubru u ħadd tagħmel 3 sigħat tisma' ċajt. Thank you. Thank you ħafna.